għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love San Juan, dan huwa messaġġ illum fl-okkażjoni ta' jum il-missier, jum il-missier. Itolbu miegħi biex aħna nirċievu l-kelma tal-mulej lejla u nħallu l-kelma tal-mulej tidħol fil-qlub tal-poplu tiegħu kull wieħed minnkom li intom qed tissimgħu. Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi issa stess mis-sema qaddies. Illum tolbok kellimni bil-kelma qaddisa tiegħek. Abba missier, grazzi tal-imħabba kbira tiegħek li intu rejt lejja permezz ta' ibnek Ġesu Kristu. Għatini qalb li nisma', għatini widnejn qalb u moħħ u ħsibijiet li huma inklinati lejk mulej. Ħalli l-kelma tiegħek tinfidli qalbi, iġġib il-fejqan fejn hemm bżonn fejqan, il-ħajja u d-dawl fejn hemm idlam. Dan nitolbu minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Il-tema tal-missier ovvjament hemm ħafna xitajt. Darba fil-sena id-dinja tiċċelebra jum il-missier. Illum nixtieq nibda ngħid il-messaġġ tiegħi huwa bl-Ingliż huwa like father, like son. Bħal ma huwa l-missier hekk liben. Iktar ma nikber fi żmien u fil-maturità u fil-għarfien tiegħi Bibliku, iktar naraf minn qatt qabel kemm hija kruċjali, vitali, importantissimu ir-rwol tal-missier. Ħafna. U nazzarda ngħid u nixtieqkom ħanamel survey ta' malajr foskom. Nazzarda ngħid li ħafna mill-weġġat, mill-problemi li aħna ngħaddu fihom minnhom fil-ħajja tagħna, sew fil-ħajja personali tagħna u fil-ħajja ta' żwieġ, fil-ħajja tal-karriera, fil-ħajja tal-business, imorru lura l-erq tagħhom lejn problemi jew l-affarijiet lura lejn l-eruq ta' għaliex xi ħaġa fir-rwol ta' missierek lejk miegħek jew dak li għandu x'jaqsam mal-missier ma funzjonax kif suppost kellha tiffunzjona skont l-ordni tal-mulej. Jekk intom aware tagħha di, olli jdejk li inti tista' tgħid li pastor jiena nista' nifhem li l-problemi li għaddejt minnhom ħafna minnhom huma relatati mal-weġġat ta' missieri. Olli jdejkom. Hawnhekk qed ngħid qed naraw qisu bejwet wara qisu nofs il-kongregazzjoni qed tolla idea. Ħana rikom xi skritturi, għabdu l-Bibja ħalli niftħu l-Bibja fl-imkien. Fil-ktib ta' Efessin 3. Efesin kapitlu 3. Vers 14. Hawnhekk jgħid hekk kara Pawlu jgħid jiena ninżel l-arkobtejja quddiem il-missier li minnu isimgħu għadi tieħu isimha kull familja fis-sema u fl-art. Kull familja fis-sema u fl-art għandha d-discendenza tagħha lejn il-missier etern. Illum jiena konvint li ħafna mill-problemi, u meta ngħid ħafna b'mod assolut, mill-problemi tagħna fil-ħajja għandhom x'jaqsmu relatati mal-ixxi tal-missier. Il-kelma familja hija l-kelma patria li tfisser missier, pater. Ġejja mill-missier. Aħna llum fit-2024 il-ħajja tant ġiet it-twistjata, tant ġiet imgerfxa, maqluba ta' taħt fuq, li ħafna min-nies fid-dinja llum il-ġurnata laqas jafu xi tfisser x'inhu id-diżinn kif suppost għandu jkun familja.
once li moħħom hawn, mill-punto ta' vista kif Alla kreja l-familja, sew spiritwali u sew naturali, jekk il-missier ma jinfunzjonax, il-familja ma tiffunzjonax. Jekk il-missier ma jiffunzjonax, jekk ir-rwol tal-missier ma jiffunzjonax kif suppost Alla krejaħ jiffunzjona, il-familja kollha dbati. Ħanidilkom misteru ieħor. Għaliex Alla fil-Bibja minn Ġenesi tibqa' sejjer kollox il-kitba is-66 ktib fil-Bibja kollha. Meta jwaħħal fil-problemi tal-pajjiż, Alla jew inkella jiġġudikhom jgħidulhom idnu bit mhux tal-ommijiet. Dak ma jfissirx l-ommijiet qatt m'għamlu żbalji da? Dejjem għamlu kollox sew il-missieriet biss żbaljaw. Għaliex il-rwol ta' missier mhux għax inti biss tilbes qalzijiet u kapaċi tagħti l-isperma. Ir-rwol ta' missier huwa funtana ta' ħajja. Fejn m'hemmx ir-rwol sew jiffunzjona ta' missier, il-familja ħadbati u l-familja li Alla kreja d-diżin biex tkun qatt ma ħasseħ. U meta l-rwol tal-missier ma jseħħx, kollha jbatu. L-om dbati, l-uliet ibatu, mbagħad l-uliet tal-uliet ibatu, sakemm xi ħadd iqum jirrikonoxxi lil Alla l-missier bħala missieru, jitwieled minn ġdid, għax l-ewwel ħaġa ma inti tiltaqa' fil-ħajja tiegħek meta vera ddur lejn Kristu huwa missierek tas-sema. L-ewwel ħaġa li inti ssir taf meta vera bniedem idur isir Kristjan, l-ewwel ħaġa waħda mill-ewwel revelazzjonijiet li inti tibda titgħallem fuqha hija min hu missierek. Għaliex aħna kollha kemm aħna mingħajr missier nissejħu almenu mill-inqas żewġ affarijiet fil-Bibja. Skjavi u orfni. Kull min mhuwiex imwieled minn ġdid, kollha jissejħu għadhom sal-lum il-ġurnata skjavi spiritwalment u orfni spiritwalment. Issa wkoll hemm il-fattur ieħor fejn il-Bibja titkellem fuq hemm Kristjani li għalkemm huma mwielda minn ġdid xorta jiġixxu ta' orfni wkoll. Imma dik ukoll ħanipprova naqgħadhom flimkien illum. Jekk intom taqgħdu pereżempju il-ktieb tal-Luqa, kapitlu 3, dan għana ħadd spunti minnu mill-kors li bħalissa jien qed nagħllem jismu uliet tas-saltna. Uliet tas-saltna. Ħafna jaħsbu li għax inti twilit Malta, għawdex l-Italja, l-Amerika, whatever, tfisser jaħsbu li inti awtomatikament Alla huwa missierek. Awtomatikament Alla mhuwiex missierek. Meta inti ma tkunx għadek ta' Kristu, mhux qed ngħid reliġjuż, mhux għax inti tmur il-Knisja u laqqas jekk tmur il-fellowship, u laqqas jekk tmur kull komunità u kull knisja u kull kampanar u kull whatever f'Malta u għawdex. Jekk bniedem ma jkunx għadu mwieled minn ġdid, għadu bid-DNA u l-identità spiritwali tiegħu orfni u skjaf. Il-moment li titwieled minn ġdid, l-ewwel ħaġa ma tirċievi hija ċittadinanza, identità u patrija. Missier. U tibda titgħallem ma tibqax taġixxi skjaf. L-iskjaf għandu owner, l-iben għandu missier. L-iskjaf huwa kontrollat u manipulat, l-iben m'għandux mhuwiex skjaf u għandu relazzjoni ħajja ma' missieru. F'Mark 14 vers 36, Ġesu jindirizza lil Alla bħala Abba missier. U hemmhekk ikun qabel ma jkun ħajfaċċja is-salib fejn il-mulej talbu jekk jista' jkun missier bied dan il-kalċi minni. U qed jgħid dan il-kalċi minni, ħafna naħsbu aħna li meta Ġesu qal missier jekk Abba missier kollox huwa possibbli għalik, neħħi dan il-kalċi l-bot minni, imma mhux dak li rid jien imma dak li trid inti. Ħafna naħsbu meta Ġesu kien jitlob hekk, kien qed jitlob ħa speċisma jekk jista' jkun tħallinix ngħaddi mis-salib.
dik mhux hekk fuq ġek, mhux fuq hekk Ġesu kien jitolbu. Ġesu kien jitolbu li tant kien għaddej minn dbatijiet li x-xitan prova joqtlu qabel ma jmur għas-salib. Prova joqtlu qabel ma jmur għas-salib. Għax jekk ma kienx jmur għas-salib, ma jkunx jista' jifdi lid-dinja. Allura l-mulej għallu jekk jista' jkun missier la tħallini nitolbok bijek dan il-kalċ minni. Biex ma nispiċċax fi kliem ieħor biex ix-xitan ma jispiċċax joqtolni qabel ma mmur sas-salib. Minħabba dbatijiet ħoroġ kbar li Ġesu kellu jgħaddi anke qabel ma mmur għas-salib. Jekk ma għal dawk li intom rajtu l-Passion of the Christ, tafu li kif Ġesu ġie mbiċċer ikkapuljat qabel ma salla paħseb wara. Fil-ktib ta' Galatin, morru hemmhekk fil-ktib ta' Galatin, u qabel ma morru ktib ta' Galatin, ħammorru fil-ktib ta' qasam għandkom għalfejn taraw għadi għax ħafna minnkom tafuha bl-amment, Mattew kapitlu 6, minn vers 8 il-qudiem sa 10. Tafu li Ġesu hemmhekk jitkellem u jallimna kif għandna nitolbu. U l-ewwel ħaġa ma jintroduċi Ġesu hija itolbu hekk missierna. U għalihom dik kienet xi ħaġa radikali. Aħna noħduha for granted għax aħna mrobbin f'kultura nisranija. Allura il-fatt li aħna nisimgħu nies jgħidu t-talba tal-missierna għalkemm sfortunatament ħafna jgħiduha bħal pappagall, sewwa imma almenu smajnija konxi tagħha. Imma jekk inti tmur f'kultura dudija u lill-Alla ma kinux jaraħ bħala missierhom għalkemm hemm xi skrittur fit-Testament qadim fejn Ġesu Alla jsejjaħ l-Iżrael ibnu. Imma ma kellhomx ir-revelazzjoni li huma u Alla jistgħu jkollhom għax ma setax ikollhom infatti. Kellu jiġi Ġesu Kristu biex jeneħħi dak il-firda li kien bejn Alla u bel-bniedem. Imma Ġesu ġie jintroduċilna il-missier. Infatti ħafna drabi Ġwanni kapitlu 5 Ġesu jgħidilna jiena ġejt norikom il-missieri. Meta Ġesu ntilef fit-tempju għalkemm ma kienx mitluf, orajt kien jaf eżattament kellu GPS tajjeb. Aħna ngħidulu mitluf, mhux għax kien mitluf u ma kienx jaf fejn sejjer, imma ħsib ngħidulu mitluf. Meta ommu ġiet tgħidlu ibni x'għamiltilna, għaliex għamiltilna hekk? Alla inti ma tafx li jiena ġej biex nagħmel ir-rieda ta' missieri. Tifhem? Ġifieri Ġesu il-missjoni tiegħu isimgħuha. Ma ġiex biex jorina reliġjon, ma ġiex biex jorina l-qaddisin u kull tip ta' Madonna, semgħuni sewwa. Ġi biex jirrevelalna l-missier. Għaliex aħna konna skjavi. U l-bniedem li m'għandux missier tas-sema għadu skjav, u l-bniedem li m'għandux missier spiritwali għadu jeġixxi ta' skjav. Illum poġġejtilkom video, ma nafx jekk intom xrajtuh u jekk ma rajtuhx, please morru warawh mill-inqas darbit. Kull ma huwa 10 minuti l-twil ta' għal-flukaw, rajtuh? Rajtu? Rajtuh? Amen? Morru warah. Imma waħda mill-problemi maġġuri fil-ġisem ta' Kristu hija li ħafna ma jeġixxux ta' welied. Issa jekk inti biex teġixxi ta' wilt, tkun taf il-missierek. In order for you to act as a real son, you have to truly have a real relationship with the Father. Because the word son means a reflection of the Father. Il-kelma iben tfisser riflessjoni tal-missier. Mux tab xej Ġesu kien jgħidilna kontinwament jekk intom rajtu lili, rajtu l-missieri. Jekk jiena ġejt ngħidilkom dak li jiena smajt il-missieri jgħid, jiena ġejt norikom dak li jiena rajt il-missieri jagħmel għax Ġesu Lut kapitlu 1 vers 3 huwa ir-riflessjoni eżatta tal-missier. Jekk rajt il-Ġesu, rajt il-missier. Però ħa ngħidulkom ħaġa, aħna l-Kristjani suppost ngħidu l-istess ħaġa, ma mhux ħafna meta tara ħafna Kristjani awtomatikament tibda taħseb falla l-missier. Aħna għandna proverbju bl-Ingliż like father, like son. Which father are you reflecting? L-missier qed tirrifletti. Ħanibdew mill-lat spiritwali l-ewwel. Jekk aħna mmorru fi Ġwanni kapitlu 1, qabel ma mmorru fi Ktib ta' Galatin. Jekk hemm Ġwanni kapitlu 1, di skrittura ovvjament ġewet minnkom tafuha bl-amment imma dawk li intom ġodda u dawk li intom insejtuha.
Ġwanni wieħed isma' għadi, vers 12. Din ħobnej da jiena dejjem ikun hemm il-ġodda u ħafna nies joħduha for granted li għax inti mwieled Malta jew għax inti għawċ jew għax inti tmur il-Knisja jew tiġi l-fellowship jaħsbu li awtomatikament inti wild Alla. Inti u jiena maħniex awtomatikament imwildin minn Alla. Inti kreatura tal-Alla dak kulħadd, ma mhux kulħadd huwa a-son of God. Issa naf xi wħud minnkom tafuha, imma dak li ma tafuhiex jew insejtu aħna rilkom. Mela, vers 12, Ġwanni kapitlu 1 vers 12. Imma lil dawk li laqgħuh. Il-dawk li laqgħuh. Mela mhux il-kulħadd, lil dawk li laqgħuh biss. Lilhom tom is-seta jew nkella id-dritt ġifieri. Li jsiru wlied Alla, dik il-kelma tfisser sons of God. Dawk li jemnu f'ismu dawn li laqgħuh u jemnu f'ismu u sawru li Alla, daw twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, jiġifieri mhux minn natural, ma dawn ma uliet imwielda minn Alla. Fi-Ġwanni kapitlu daw affarijiet forsi bażiċi għal xi wħud imma isimgħu nisew. Ġwanni 8. Vers 44 morru hemm malaj. Ħanistabbilixxu daqsxejn għax xi kultant aħna ninsew mill-liema background ġejjin. Jekk inti tinsa il-background li ġejt minnu, tispiċċa terġa' fil-background li ġejt minnu. Qed tifhmu? Don't forget your past in a sense, otherwise you'll end up repeating your past. The past, learn from immimx il-qudiem. Vers 44, Ġesu jgħid lill-reliġjużi fajnej il-poplu daw kienu għaddisa, untouchables. Intom ġejjin minn missierkom li hu x-xitan u x-xewqat ta' missierkom tridu tagħmlu. U dan kien qarri għattil sa mill-bidu u qatt ma żamm mal-verità għax il-verità ma tinsabx fih. Ġesu hawnhekk dat jgħid il-reliġjużi. Inti tista' tkun reliġjuż u xorta jkun missierek ma jkunx missierek tas-sema. Mela kun minnu ma mwieled fid-dinja, din meta skoprejta jiena kienet daqsxejn għadma jibsa biex tiblaħħa, imma hija l-verità. Kull minnu mhux imwieled minn ġdid, taf minnu missieru? Kemm ngħiduli. Mhux qed ngħidlek missierek tal-art, tan-natural, spiritwali. Taf minnu missierek jekk inti mhux imwieled minn ġdid? Id-demonju nnifsu ta'. Għaliex, pastor? Fil-ktib ta' Luqa 3:38, Alla jgħidilna, l-Iskrittura tgħidilna li Adam jissejjaħ bin Alla. Jiġifieri meta Alla krea number 1, meta Alla krea l-anġli. Li fil-Iskrittura huma ta' kategorija ta' kreaturi li mhux bħali u bħalek imma wkoll jissejħu li Alla. Kont tafu għadi? Ġob 4, Genesis 12, Genesis 7, l-anġli wkoll jissejħu kategorija oħra ta' qawli Alla. Luċifru kien wieħed minnhom, kontu taf intom daw? Allura meta Alla krea il-familja tiegħu tas-sema, f'moħħu dejjem kellu familja. U l-familja f'moħħ Alla u fil-fema ta' Alla, irrelevanti x'taħseb Brussell, irrelevanti x'jaħseb il-Prim Ministru u l-President ta' kull pajjiż inkluż ta' Malta. Il-familja f'moħħ Alla dejjem irid tkun hemm ir-rwol ta' missier. Ma jistax ikun hemm żewġ mamis, mami and mama, u laqqas daddy u papa. Irid tkun hemm daddy u mama biex fajnej Alla fil-moħħ ta' Alla kif irid familja, irid tkun hemm papa, mama u wlied. Dak l-unika diżin li Alla jsejjaħ familja. Issa jekk dik toffendik, mur tkellem naqra l-Alla, forsi tbiddillu vemtu. Issa nafu li aħna jiddispjaċini u l-kol kemm aħna jiddispjaċina li aħna ninsabu f'dinja mkissra, imma jekk aħna mhux ħanippreservaw din il-verità, il-familji sa ftit snin ieħor aqas jibqgħu jeżistu. Il-kunċett ta' familja kif Alla jrid aqas jibqgħu jeżistu. Ma jeżistux.
U x-xitan xjobot il-familji. U xjobot? Jobot il-patrija. Jobot l-identità tal-missier. Għaliex? Għax il-missier, number one, il-missier tas-sema, minnu joħroġ bosta sorsi x'jagħmel lilek bint u iben. Minar il-missier u minar relazzjoni tajba sana mal-missier, int ma tistax tkun iben jew bint kif Alla ħalqek kif tkun. Ħajkollok something missing. Għalhekk l-ewwel ħaġa meta bniedem idur lejn Kristu, mhux talmu fuq ix-xitan, għalmu fuq minnu missieru. Qed tifhmu? Dawk li intom xi darba għamiltu l-kors ta' Theology of Righteousness tiftakruh? Kemm minnkom għamiltu l-kors Theology of Righteousness? Tiftakru dak huwa l-ewwel staffa li tgħallem xi ħadd minnu missieru. Amen? Għaliex mingħajr il-missier jiena u inti nibqgħu naġixxu ta' skjavi u orfni. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Grazzi mulejn. Mela, per eżempju, morru fi ktib ta' Galatin kapitlu 4. Galatin 4. Vers 6. Għax intom uliet Alla bat l-Ispirtu ta' Ibnu f'qalbna f'qalbna. Intom jina u inti kull min huwa ta' Kristu jekk illum hawn xi ħadd lejla li għadek mintix ta' Kristu, għadek mintix imwieled miġdid, għadek mintix legalment tissejjaħ iben jew bint Alla. Fl-Iskrittura tissejjaħ Son of God. Il-lejla tista' titwieled miġdid. Mhux għax tiġi river of love, għax inti tara fil-Ġesu bħala l-iben Alla l-ħaj u tagħmlu sidek u s-salvatur ta' ħajtek. Min hemm titwieled miġdid. Meta titwieled miġdid, l-ewwel ħaġa ma tibda tgħid hija di, Abba. Fil-kors għattilhom u di ngħidha għalkemm tinstema' naqaċajta imma vera ġrat. Meta tfal tiegħi twildu, ovvjament wara ftit li twildu, il-baby staf li jibdew jagħmlu ħafna ħsejjes. Imma wieħed mill-ħsejjes li kienu jagħmlu klim jadi ba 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 ba. Qed jgħidu l-missier, praise God, halleluja tiġa. Ba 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 ba, praise God, halleluja tiġa Kristjani u twildu Kristjani, halleluja. Praise God. Umbagħad innotajt saru jafu kol x'ismu. Yahweh! Hey, praise God! Tiġa jafu li jismu Yahweh! Wow, halleluja! It's a miracle! Tista ma taċċajta, mhux vera. Isn't that good? Mhux vera, mhux vera, ba, jekk jgħidu. U ħafna vera jgħidu, tfal tiegħi kollha kien jgħidu, Yahweh. Għalhekk il-tal-Ġehova għandkom żball, ħadd mill-babies waqt jgħidu, Ġehova. Issa, mhux qed niżoffjetta bl-isem ta' Ġehova, imma ismu vera laqqas huwa Ġehova b'kull rispett lejhom, sewwa jismu Yahweh. Imma laqsiku jiena ma jaħdlux bismu jiena jgħidlu missier. Ngħidlu Abba. Amen. Halleluja. Jiġifieri, imma isn't it interesting għaliex l-Iskrittura tajt isimgħuha Galatin kapitlu 4 vers 6 għax intom ulied Alla bat meta once li sirtu wliedu issa Alla bat fik l-Ispirtu ta' Ibnu f'qalbek u meta titweled minn ġdid l-ewwel ħaġa ma tara fiha lil Alla bħala Abba. Missier, my daddy. U dik il-kelma Abba l-iktar ħaġa viċina li aħna għandna hija l-kelma daddy, imma hija iktar profonda minn just daddy. Vers 15 ta' Romani 8, marru hemmhekk. Romani 8, vers 15, tgħid xi ħaġa simili. Tajtek. Ħanibda naqra vers 14. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma iwlied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jassar. Biex terġgħu riversi ġifieri taqgħu fil-biża'. Kemm minnkom qabel ma twilidtu miġdid kontu maħkuma bil-biża'? Jiena kont nibża minn ċertu affarijiet.
Għadni nibża minn ċorta ufart illum. Xi kont tad-dawl jew tat-telefon, għadni nibża naqa' minnu. Imma pereżempju qabel kont nibża midla. Jew jien naf. Imma kien affarijiet nisħar, illum il-ġurnata ningrazzja Alla ma nibża minn xejn. Hemm affarijiet li dejquni imma kont makkuż bil-biża', hawn nies li huma makkużi bil-biża', pereżempju jibżgħu joqogħdu ħidu, jibżgħu joqogħdu villa, jibżgħu jitilgħu fuq, jibżgħu jinżlu isfel, jibżgħu jsuqu, jibżgħu jaqbdu tal-linja. Listen, jekk inti ta' Kristu, il-biża' ma tistax tkompli taħkmek. Tħallix il-biża' taħkmek l-ebda tip. Jekk inti ta' Kristu, jekk m'intix ta' Kristu m'għandekx għażla, l-biża' ħataħkmek. Twilet minn ġdid. Għax intom ma rċevejtux, vers 15, għax intom ma rċevejtux Spiritu li wassalkom għal jasar ġifieri skjavi. Għax aħna konna skjavi qabel. Ma waqt li twilidna minn ġdid ma bqajni skjavi. Nirringrazzja lil Alla, jiena uliedi jekk iridu jidħlu fil-kamra fl-uffiċċju jew jidħlu fil-kamra tas-soda tiegħi, sewwa jew jidħlu d-dar, ma jibżgħux jidħlu. Għandhom ċertu prudenza llum il-ġurnata x'qed jitgħallmu, sewwa imma ma jidħlux jitwerru tgħid il-papa ħajtini xi xeba jekk nidħol. Tifhem? M'għandhomx dik il-biża' tal-papa, għandhom biża' fis-sens ta' rispett, reverenza. Għandhom dak ir-rispett li għandhom ikun hemm fin-nies Alla kollu. Imma pija m'hemmx mhux jitwerru mill-papa. Mija jilagħbu, illum il-ġurnata Ġosaja twil daqsi, allura meta jaf ħassni inkluż anke Mikajas iweġġawni actually, meta jafsuni illum il-ġurnata. Għax issa kibru. Imma m'hemmx ir-relazzjoni ta' biża' bejnietna għaliex jafuni bħala abba. Hemm konfidenza. Amen? U intom, vers 15, ma rċevejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex jerġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu li għamel minnkom u li adottivi. Aħna ġejna adottati. Issa dan l-Ispirtu li aħna rċevejna, aħna ngħidu minnu, aħna nistgħu ngħidu abba, missier. U aħna dan l-Ispirtu jixhed fina flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla. Aħna wlied Alla. Għal dawk kollha li intom qed taraw dan il-messaġġ jew intom hawn preżenti, YouTube, Facebook, televiżjoni, jekk inti m'intix imwieled mill-ġdid, la tmut jiġi jikklejmjak missierek id-demonju. U la tmut jekk inti ta' Kristu jiġi jilqak missierek tas-sema, il-mulej. Jekk inti tixħad il-Ġesu Kristu, missierek, issa tiġi tgħidli għax imma raġel sew, quddiem Alla ħadd mu sew, quddiem Alla kollha minneb, kollha midinbi. Għalhekk illum il-ġurnata iktar ma nikber fi żmien, iktar nażel lil min nisma'. Bħalma qal flokaw illum. Għalaw ħafna predikaturi li huma freelancers, m'għandhomx kontabilità, m'hemmx min ikellimhom, allura oqgħodu attenti minnhom. Qed praise God, naħseb sa mal-preaching tiegħi tal-ġimgħa l-oħra. Għaliex fil-ġisem ta' Kristu ukoll noperaw fl-istess kunċett ta' uliet u missier. X'jiena għandi missier spiritwali apparti li għandi missier tas-sema. Jiena wilt ta' xi ħadd. Minix orfni. La jien orfni spiritwali u laqqas jien orfni fil-fidi. Minix orfni. Għandi missier spiritwali. Missier tas-sema huwa perfett, missier tal-spiritwali tiegħi tal-fidi mhux perfett. Amen. Halleluja. Ħadd huwa perfett mis-sema l-isfel. Grazzi Ġesu. In-natura ta' Alla bħala missier hija dak li aħna minnu nieħu l-kelma minna pater li hija l-kelma li minna nieħdu għall-familja. Meta jkun hemm missier li qed jinfunzjona sewwa fil-familja, ovvjament l-ebda missier mu perfett għax kull missier jiġi bil-pakkett tiegħu. Meta bniedem, meta jiena u inti ismawni, meta uliet jirrebellaw kontra l-missier, bħalma għamlu Adam u Eva, jispiċċaw jipproduċu l-istess tip tagħhom, ta' uliet tagħhom. Uliet ribelli. Adam u Eva kienu jissejħu uliet Alla aħwa. Irrebellaw kontra Alla u spiċċa d-demonju sar missierhom.
U xi produċu ġenerazzjoni ta' nies ribelli li Alla kellu jaqred id-dinja. Kemm importanti l-rwol tal-missier u li jkolli relazzjoni intima sana ma' missier tas-sema. U anka fit-Testament Ġdid titkellem, u anka fil-Qadim ma' missierek spirituali. Satana bħal marajna diġà wkoll jitkellem jissejjaħ missier. Ma missier ftakar li ħada, Satana kien Luċifru, jew ħalal li kien l-anġlu tad-daw li faħħar lill-Alla jimla s-sema bit-tifħil lill-Alla. ħada kontra Alla. Waqa' mill-glorja u produċa skont il-kreazzjoni tiegħu stess. Anġli u wlied rebelli. Aħna l-kol kemm aħna rċivejna l-istess spiritu ta' missierna tas-sema. Aħna l-kol illum nissejħu wlied. Wlied bniet u subien. Meta biex inti tkun biex jiena nkun san, xi ħadd irid ikun wellidni. Xi ħadd irid ikun missieri. Jekk jiena rrid nidentifika lili nifsi bħala wilt, ma nistax ngħid jiena I am a son without a father. It does not exist. Ftakar, wilt, son, is a reflection of the father. Tifhmu aħwa? Ma hemm imkien fejn xi ħadd jgħidlek I am a son of God, but I don't have a relationship with the Father, jew nkella jiena nopera fil-ġisem ta' Kristu bħala eben, imma m'għandix missier spirituali. Der parallel. Ma paralleli. Inti ssir iben wara titwilet miġdid u anka tispiċċa ikollok dik l-identità ta' iben li ma tistax tagħtiha lilek innifsek huwa missierek li jagħtilek. Ġożeja u Mikajas ma jistgħux jagħtu lilhom infushom l-identità ta' wlied, jiena kelli intilhom bħala missier. Jiena u inti spiritwalment ma stajniex nagħtu l-identità lilna nfusna bħala wlied, missierna tas-sema kellu jista' jagħtilna. Qed tifhmu ħwadi? Għalhekk ħadd ma jista' jitwieled minn ġdid minnu nnifsu, bil-fors Ġesu jgħidilna ħadd ma jimrant il-missier jekk mhux permess tiegħi. Mela Ġesu li huwa r-riflessjoni tal-missier, dina fuqha, jwassalna għand il-missier u jagħtina l-istess identità tiegħu. Fil-ktieb ta' Ġwanni kapitlu 16, Ġesu jgħid kelma vera sabiħa u fiha ħafna xtomot. Ġesu jgħid bħalma l-missier ħaprili, hekk ukoll ħaplilek. Inta taf li Alla l-missier iħoblilek bħala ibnu u bħala bintu daqs kemm ħabb l-ibnu Ġesu. Taf li inti fajni Alla l-missier once li inti aċċettajt l-ibnu Ġesu Kristu mhux inqas minn Kristu. Fil-livell ta' stat u pożizzjoni. Ġesu huwa perfett eterni. U inti ritna dak kollu li Ġesu permezz tal-wirt li għandna fi Kristu bil-fidi, imma il-pożizzjoni tagħna u l-identità tagħna irċevejna eżatt l-istess wirt li Kristu hu u li għandu. Għalhekk Ġesu jgħidilna dak li l-missier wara lili jiena wrejtu lilkom. Ġwanni 15. L-istess il-mħabba li l-Ġesu għalla l-missier wara lilkom. Jiena u inti ħafna drabi jekk mhux dejjem ma nirrealizzawx imħabba kbira ġejdi maħbub biha mingħand il-għandha l-missier ta'. Jiena u inti jekk meta inti tgħid I am a child of God, that's not just a nice cliché. Mhix xi cliché sabiħa tgħid għax jiena jben Alla. Moħħkom hawn. B'kull rispett lejhom kollha, il-Musulmani, Buddisti, Atei, Induisti, semmi reliġjon, taf li ħadd minnhom ma jsejħu li Alla? Taf li intom biss il-Kristjani tissejħu li Alla fid-dinja? Issa jistgħu jgħidu jiena u li Alla wkoll. Għid li trid, imma jekk m'għandekx missier, m'intix wild. Jiena ma stax ngħid, jiena missier so and so. Ma nafx minnu so and so. Mela m'intix mild. Għax il-missier huwa dak li għamel wild. It is the Father that makes you a son. Do you understand?
Għalhekk inti daw ir-reliġjonat kollha jagħmlu kemm jagħmlu qatt ma jistgħu jsalvaw għaliex il-patrija li inti tirċievi patrija wirt ukoll ma tistax tirċievih b'dak li tagħmel int imma dak li jagħmel ħadd ieħor għalik. Aħna li rċivejna fi Kristu ma minniex aħna li nfusna. Għalhekk tista' ddum issawwat lilek innifsek u timxi għal kubtejk u ma tikolx ikel u pastizzi u ħellu qassata whatever. Issa ċertu affarijiet ikollhom xħalli iżomm lek innifsek b'saħħtek. Imma xejn minn dak ma jagħmlek attra iktar ben Alla. Xejn. Dan irċevejnih kollu aħna bħala wirt fi Kristu. Mela, once li jina u inti twilidna meġdi, jina u inti issa, Alla tas-sema, intom issa tifmu għal dawk li intom ilkom fil-mulej. Kemm hawn minnkom għandkom it-tfal, għallu jdejkom għandkom it-tfal. Tħobbuhom ħafna lil uliedkom, ma ħafna. Lesti tiġġieldu għalihom, titqatlu għalihom u anke tmut għalihom. Ġessu miet għalija għalik. Kif nista' nifhem li mħabba Alla għalija jiena meta l-unika ibn Alla l-ħaj, Ġesu Kristu, ħallas prezz tant qares għalija u għalik biex jiena want nistgħu nissejħu a son of God. Il-Bibja tgħidlek issa aħna wlied Alla l-ewwel Ġwanni 3:1-2. Mux ħankunu, xi darba, issa. Araw xi mħabba din li aħna issa nissejħu ewlied Alla. U nissejħu ewlied Alla għaliex Alla l-Missier fi Kristu Ġesu ħallas prezz qares. Ħallas prezz qares. Aħna l-koll aħna għandna missier wieħed fi Kristu. Kull familja, kull kongregazzjoni, jekk topra b'awtorità divina, ukoll kull familja issa, kull familja individwali, għandhom missier spiritwali wieħed. Inti m'għandekx 5 missier spiritwali, jew 10. Il-Bibja tgħidlek għandek bosta liema ma' missier spiritwali wieħed. Amen dik l-ewwel Korintin kapitlu 4, vers 14-17. Alla ma rridx ikollu orfni. Xi ħaġa interessanti, il-kelma orfni taf xi tfisser? Tifel jew tifla mingħajr missier. Kemm importanti l-irwol ta' missier aħwa. Illum qed niċċelebraw Father's Day. Fl-esperjenza tiegħi, għaw bosta minnkom li ġej kellimtuni, il-problemi li għandkom fi żwieġ bħala raġel, ħanidura, u anka nisa. Imorru lura l-eruq tagħhom mħabba relazzjoni kienet diżastru ma' missierek, jew missierek abbandona, jew missierek abbużak, jew missierek għalkemm kien preżenti ma qatt ma kien jorik imħabba affezzjoni, qatt ma kien japprovak. Ovvjament bħal ma dal-aħħar semmejta ħafna, daw l-aħħar ġimagħtej, għaliex jista' jkun hu stess ma sabhomx dawk l-affarijiet. Allura ma setax jagħmlok. Imma issa li inti fi Kristu, Alla jrid jirristawrawhom fik biex inti tkompli tikber san bħala iben u jekk Alla pedada ikollok ulied jew naturali jew anke spiritwali, tista' tgħaddilhom DNA ta' ulied spiritwali sana fi Kristu bħala ulied. Iben, bint. Il-kelma missier jew il-rwol ta' missier huwa dak li jagħti l-ħajja. Fatti Ġesu jgħid isimgħu Ġwanni 14:18. Ġesu Ġwanni 14:18 jgħid hekk: jien ma nħallikomx orfni. Jien niġi għandkom. Aħna konna orfni. Konna maqtwin minn Alla l-Missier. Meta Ġesu ġie, reġa' ħabbibna lura mal l-Missier u għamilna tagħna l-identità l-pożizzjoni tagħna ta' ulied.
Min ħafna affarijiet, min ħafna kliem li seta Ġesu qal, għaliex qalinna ma nħallikomx orfni? Għax issa jekk intom emmintu fija, bħalma l-missier ħaplili u ħobb ukoll lilkom. Ma dakinhar m'għandkomx għalfejn titolbuni xejn. Tafu li għajtek Ġesu? Ġwanni 16 vers 23 sa 24 marru wara. Dak il-jum m'għandkom għalfejn titolbuni lili xejn. Itolbu l-missier intkom. Taf li għaj Ġesu. Itolbu intom stess il-missier, m'għandix għalfejn itlob għalikom jien, itolbu intom. U aħna x'għandna fir-reliġjon? Itlob il-Sant Wistin, itlob il-Santa Teresa, itlob. Ħanejdilkom kelma lill-qassisin, lill-patrit, lill-isqof ta' Malta Għawdex kollha rarġejja. Il-Alla l-missieratkom ma tafuħx. L-Ispirtu Santu Alla Ġesu Kristu battunna ta' falix biex narfu lill-Alla bħala Abba, Papa, mux naqodu nsejħu l-Santa Teresa u l-Santu Wistin u l-Santu Dededde. Taf min jagħmilek il-mulej jgħidilna il-pagani. U tnejlek għaliex għax ma jafux il-Missi. Nice religion. Għal dawk li ma temnunix, morru fi Ġwanni, morru Mattew issa 6 morru. Morru Mattew 6. Aħjar tibdew taqraw il-Bibja da, ħad italmu. Mattew 6, ra xejn Ġesu. Isimgħu xejn il-mulej. Vers 5. Meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor. Għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu fis-sinagogi u fis-salib it-toroq biex jidhru qudiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int, meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għala il-bib warajk u qgħod żebbeġ u itlob ħafna talb. X'inhi xtajt eżatt hawn? U wara ma tmurx taqbes xi waħda xerġa' tibda kollox mill-bidu. Tidnejlek xi seħdak? Reliġjon orfni. Mingħajr għarfien u revelazzjoni tal-Missi. Ara xejn Ġesu. Iżda meta intom titolbu jidħlu fil-kamra tagħkom ta' ġewwa, għala qalbib warajk u itlob lil min? Lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Intom meta tolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani dawn minn għal-jom li aktar ma jgħidu iktar jinstemaw. Tkunux bħalhom, għax jekk tkunu bħalhom tkunu bħal pagani. Għax missierkom jaf x'teħtieġu. Qabel ma titolbu intom, mbagħad jibda jgħidilhom mela tolbu hekk. U l-ewwel ħaġa ma jgħidilhom missierna. Kattolċi, u nutli tieħu għalik taħlix ħin żmien għaddej. Jekk trid tikber, sira fil-missier tas-sema. Aħna nissejħu Kristjani għax aħna wlied Alla fi Kristu. Aħna nitolbu l-Alla l-missier għax Ġesu ġie jirrevela l-Alla l-missier. B'kull rispett u ħadd ma jifhimna ħażin. Qatt ma ġie jgħidilna jiena ġejt ngħidilkom dak li smajt l-ommi tgħid. Jiena ġejt ngħidilkom dak li smajt il-missier jgħid. Jiena ġejt nagħmel ridda ta' missier mhux ġejt nagħmel ridda ta' ommi. U meta l-Għażiża Marija Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem, qaltlu ibni x'inti tagħmel? Alla mara, inti ma tafx għal xiex ġejt jien. Alla ma jizbaljax. Alla ma jizbaljax. Għalhekk imkien fil-Bibja ma naraw il-Ġesu jindirizza l-Marija Għażiża ommu qatt ma jgħidilha ma darba. Dak kif isar ma jħobbix, u żgur li jħobbha.
Imma l-missjoni tiegħu ma ġiex biex joqgħod jolli l-Marija, ġie jolli l-missier. Ħantikom rivelazzjoni. Are you ready? Are you ready? Ir-reliġjonijiet kollha pagani tad-dinja kollha jaduraw Alla mara. Ir-reliġjonijiet pagani tad-dinja jkollha jaduraw mhux waħda ħafna drabi anke eluf bħal Hinduiżmu pereżempju. Jaduraw Allat mara. Let me tell you something. There is no Father God and Mother Earth. There is Father God that all of earth belongs to him. L-eżis kattolċi li naf li ħafna minnkom tħobbu l-mulej, ġejtu imqarqa, zvijati. Issa min uħobb il-verità, ħajkun denju jara fil-verità. Però l-ewwel tittobod il-gideb, biex tara fil-verità. U meta Ġesu kien dej salib, saħat riġenti saqsini dil-mistoqsija. Għalli pastor, imma meta Ġesu għalli l-Marija għawnu ibnek, u mara għawn, u l-ġwanna għalla għawni jom. Dak ifisser li tagħna lill-Marija bħala omna, ismaw, nifhmu nisewa. Li kieku Ġesu rid titienna bħala omna, kieku kellu kull dritt. Ma ma jfissirx hekk ta. Ma jfissirx hekk. Mela x'inti tgħid jekk jiena ngħid isma' ġeża din ommok, ifisser ruħkom kollha. Dik kif ġebbed da żejk? Kif spiċċajt ġebbed taw dawardek? Meta Ġesu il-missjoni kollha tiegħu hija jolli l-missier. U jagħmel rieda ta' missieru, u jirrifletti lil missieru, u jagħmel l-opri ta' missieru, u jagħmel ir-rieda ta' missieru, u jħares lejn missieru. Isn't that interesting? Toħdunix ħażin ta' aħna jiena minix kontra la Marija u laqashom Sejdi Ġesu. Ma il-post ta' qima huwa wies biss għal wieħed, l-Alla l-Missier. U nadoraw inqimu l-Ġesu għax huwa parti mit-Trinità. L-Ispiritu Santu huwa parti mit-Trinità. Alla wieħed fi 3 persuni. Marija nħobba u nonora, imma ma nqimix u laqas nadora. U għalkemm qaddisa u nemmilja fis-sema u fil-ġenna ma tafx li jien teżisti. Għax baqgħet bniedma, ma saritx Alla. Baqgħet bniedma qaddisa. Ma saritx Alla. Alla biss huwa omnipreżenti, omnipotenti u omniscienti, jiġifieri kull imkien jaf kollox u għandu l-qawwa kollha. Marija ma saritx hekk. M'hemm l-ebda laqqas nofs kelma jew nofs ittra ta' indikazzjoni fil-Bibja, imkien, xejn, zero. Zero. Dawn huma dottrini folots li bdew jidru fil-Kattoliċiżmu ta' Ruma madwar 1400 sena wara Kristu. Amen. Alleluja. Il-missier sew tas-sema u anke l-missieriet naturali. U ma dawk li jagħtu l-ħajja. Bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, Ġesu jgħidilna, hekk ukoll l-iben għandu l-ħajja fih innifsu. Isimgħuni biex inti tkun iben tajjeb, trid tkollok relazzjoni ma' missierek tajjeb. X'inkella titla' bħala orfni. U kull min hu missier tajjeb għax kellu relazzjoni ta' iben tajba. Jew bint. Infatti din nara anke fin-natural. Jiena nara bosta aħwa li għax ma kellhomx relazzjoni tajba ma' missierhom tal-art, teġ kemm ibatu. Teġ kemm ikollhom batija, teġ kemm ikollhom dbatijiet li jistgħu li sedew kieku fil-ħajja tagħhom miskanzawhom.
Meta jsiru Kristjani mbagħad nirringrazzja l-Alla, l-Iskrittura tgħallem li Alla jtina missier wieħed kull wieħed minna, spiritwali. U dak il-missier spiritwali sal-ġimgħa l-oħra. Waħda sister. Għart li pasta, għart li jiena missieri għadu ħajja, għart li nħobbu l-missieri, għart li minti ta' l-missier veru tiegħi. Issa mhux qed ngħidlek naf li jħobba missier, imma missiera ma raġ fiha missier li tixtieq tara fil-missier vera. Riċenti, illum tafuh il-Nikola, tafuh il-Pastor Nikola. Illum bat li Pastor Nikola għalli Pastor, għalli kamilli li sir parti minn dil-familja u inti mis-sir spirituali tiegħi, għalli il-bibien ta' barkiet li qed nara fil-ħajja tiegħi, għax qatt ma rajthom qabel. Għaliex meta inti ma toperax bħala ben, tibqa' topera bħala orfni. L-orfni, moħħkom hawn, m'għandux wirt. L-ben għandu l-wirt kollu tal-missier. Alleluja! Jekk jiena Kristjan nopera bħala freelancer bħal xi ħud f'Malta u madwar id-dinja, m'għandix missier. M'għandix eredità, m'għandix patrija, m'għandix xejn dwar legacy. There's no legacy. Who am I? I'm nobody. I'm a lost puppy. Meta inti iben, inti għandek legacy warajk. Għandek legacy warajk. I am a part of a family. Mux orfni. Għattabdu xaħġa zaħwa. Amen naħwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pero believe it or not, ħafna Kristjani ma jafuhom ġew l-affarijiet. Il-wol ta' missier x'inhu? Praise and worship team, can you come please? Il-wol tal-missier x'inhu jisimgħuha? Protettur. Il-missier jipproteġi. Jina, number one, il-Ġosea Mikajas li huma ulidi fiżiċi, fiżikali, naturali. Nipproteġihom. Ngħidilhom iqogħdu attenti x'jaraw. Iqogħdu attenti ma' min jagħmluha. Jekk għandek it-tifel tiegħek kiesaħ mhux ħanħalleh jagħmlu miegħu. Let's go lile. U it-tfal tiegħi huma tfal talla. Perfettu mhumiex għax ħadbu perfett. Imma huma tfal talla. Jien ma rridx nagħmel naraw jagħmilha ma' xi tfal jidgħu jitkellmu baxx, jitkellmu ħażin. Le qalbi tiegħi m'għandekx tambihom dawk l-imbarazz. Għax nipproteġi l-ulidi fin-natural. Intom ulidi fl-ispiritwal. Il-missier vera jipproteġi l-ulidu. Jekk jiena ma nipproteġix il-ulid, fl-aħħar mill-aħħar xorta l-bniedem jagħmel li jrid, imma min għandu naqra melħ, jgħid missier jisewwet jgħidli. Tifhem? Le, ħan esperjenza jiena. Esperjenza, tgħid x'rasek. At a cost. It always has a cost. Si President. Bħalma tfal tiegħi, meta żbaljaw jgħidu li papa ma smajtx minnek. Illi dedi kellek raġun ta. Inti taħseb li jiena x'ma ridek xi pjaċir. Jiena qed niskanzak milli inti tweġġa'. Simple as that. Qed tifhem? Halleluja. Il-papa x'jagħmellek? Jikkonfortjak. Ovvjament naf li hemm ir-rwol tal-mama, imma titkellem fuq il-papa llum. Il-war tal-papa huwa taf li l-papa, isimgħu taf kemm hawn nies hawnhekk, inkluż anzjani. Sa xi tliet ġimgħat ilu. Mara ta' kważi ta' 80 sena, hawnhekk li tgħidli jiena missiera spiritwali. Sewwa? Għalt li pastor meta inti għannaqtni lili, ġiedi mhux għannaqta żgur biex nipprova nabbija sewwa. Għalt li meta inti tannaqni lili, għalt li l-imħabba li nħoss, l-imħabba ta' missier. Għalt li dik l-imħabba wieħda ta' issa ħafna minnkom il-lejla ġenna xi tanniqa nasib. Amen, it's okay. Praise God, tħallu li xmejka fuq il-ħwejjex. Imma qed ngħidilkom bis-serjetà, għaliex missier, taf kemm nuħu pjaċir meta jiena missier kien jannaqni tal-art. Meta inti tuħu tanniqa ta' missier, taf li Alla l-missier tas-sema janqek miegħu. Għal aħwa
ما نبزاش. اسمعوني، jekk intom tafu missierkom tas-sema u tafu minnu missierek spirituali, tibżax, tibżax xistħiex Alla jgħanqek jew missierek spirituali jgħanqek. Taf kemm hija terapeutika dik it-tannieqa mingħand il-missi? Speċjalment meta inti għandek tfal u rġieli l-lum kbar qabel ġgħud minnhom għandhom l-ulied tagħhom u qatt ma rċievu tannieqa mingħand missierhom. Taf kemm hija terapeutika? Taf kemm iġġib fejqan? Il-missier jillidja, imexxi. Għaw nisa li huma leaders, imma Alla ħalaq li fil-familja. Ir-raġel ikun il-leader, ma jfissirx li bil-forsi jagħmel kollox jew, għax hawn nisa li huma bravi kapaċi jagħmlu affarijiet fid-dar u anke fil-business anke xi kultant aħjar minn żwieġhom, imma xorta hu jibqa' r-ras. Xorta hu jibqa' r-ras. Il-missier, ismawni, il-missier imexxi l-daru fit-triq tas-sewwa, fis-sewwa, f'dak li ħajjamel l-ulid gburi bihom. Il-missier ifejja il-weġġat b'imqankab tan-nieqa. Pereżempju jiena ma' Ġożeja u Mikael bħala missier ġieli niddixxiplinhom u ġieli nirrabja magħhom ukoll. Imma kull jum niddikjaraw min huma fi Kristu, x'kapaċi jagħmlu fi Kristu, x'wirt għandhom fi Kristu u ngħidilhom you are handsome, you are beautiful, you are sweet, you are precious. Dawn huma kliem li ħafna ulied qatt ma semgħu il-missierhom jgħidilhom. L-uliedi jiena kuljum bħala missier. Anke lill-bosta minnkom ngħidilkom I love you. I love you. I love you as a father and you as a child. I love you, brother. I love you, sister. I love you. I love you as a father. We need to hear those words. Those are healing words for us. Jiena meta raġel, mhux raġel ġifieri b'mod pasta se ngħidlek, imma meta missier spiritwali jgħidli I love you son and I'm proud of you. Il-bieraħ ħansemmih bismu Mario, mhux qiegħed Mario De Bono, il-bieraħ qal li pastor meta inti bat li messaġġ li I'm proud of you. Kemm hawn ulied għad semgħu l-missierhom jgħidulhom I'm proud of you, son. Teħduhomx fuq grandi dawn l-affarijiet ħawa. U jekk intom missierijiet illum ħan niċċallenġjakom il-uliedkom mhux tikkritikawhom biss. Taf kemm jiġu għandi jgħidu li passer jiena missier qatt ma jgħidli xejn pożittiv dejjem jikkritikani. Qatt ma noġbu f'xejn. Tell them something nice. Jekk jiżbaljaw jgħidilhom li żbaljat, mela le hemm bżonn dik id-disciplina u l-correction, imma jgħidilhom xi ħaġa sabiħa ukoll. Kemm hawn minnkom missierkom qatt ma qallek I love you son and I love you daughter, rolli dik. Kemm hawn minnkom qatt missierek jew qatt missierkom qallek I'm proud of you. Rolli dik. Ħarsu madwarkom. X'tagħmellek illum f'qalbek li inti kieku missierek tal-art janqek u jgħidlek I'm proud of you child. I'm proud of you daughter. I'm proud of you son. Tgħidli inti kif tista' tkun missier spiritwali jiena niġinantek, tista' tiġi l-bużnanti. Dik hija xi ħaġa spiritwali. Għax Alla jrid jimpartja, he wants to impart life into you. And that's why he gave us fathers. Għalhekk tagħna missierijiet. He imparts life. Hawnhekk hawn bosta minnkom li ġejtu mill-ħajja ħa nitkellem ċorru tont, mhux ħa ngħidkom il-ħajja privata tagħkom, ġejtu mill-ħajja LGBTIQ. Aw fir-River of Love għandna madwar 25 ruħ li ħarġu jew kienu gay, jew kienu lesbian, jew kienu bisexual, u anke transsexual. Tinelek x'inhi l-problema number 1 tagħhom kollha. Mur jgħidlu lill-Gvern ta' Malta, il-gideb li qed jippruvaw jħajġekjaw l-imħuħ ta' tfal bih. Mur jgħidulhom il-Malta għawdex. X'inhi l-problema?
Ngħidilek x'in il-problema number 1 ta' dawk kollha li huma fl-LGBT. Kollha. Problema ta' missier, identità ta' missier. Ma jiena kelli ta' papa mama. Imma missierek kan hekk ħabbek jew ġas kellek papa xtefa l-isperma f'ommok. U jekk kellek xi papa ta' ħallik tagħmel xi trid, laqas ma kien papa tajjeb xorta ta'. Għax tħalli lilu dak jagħmlu jitrid, għax ma rridx nifgaħħom, inti ħallejthom isiru annimali tal-ġungla. Alla jpoġġa l-missier, Alla lill-missier qal. Missirijiet, iddixxiplinaw il-uliedkom, tellaw irġiel u tellaw nisa, mhux tellaw b'dabat. U jsiru problema tas-soċjetà mbagħad. Jalla l-LGBT kollha ta' Malta jiġu River of Love. U nħobbukom u nilqawkom bħal mal-qajna mijiet oħra qabilhom. U baqgħu mewġud minnhom mxew marru x'imkien ieħor u Mela le, għax nafx għandek bżonn. Għandek bżonn terapija u laqqas għandek bżonn mediċina, għandek bżonn l-imħabba tal-missier jgħidlek iħobbok binti, inħobbok ibni. Mela mmorru il-tifla ngħidula dej, jew hi, xeħmer jitereżiet perversi dawn huma. Tkellmu ġenituri. Għax dawn minn għal-jom li qed jagħmlu xi koppa lavur. Id-demoni qed jirrilisjaw fuq pajjiżna u fuq il-povri u liedkom li intom ħafna minnkom ma tgħidux kelma, ma tgħidu qatt xejn għax tibżgħu titkellmu. Tal-biża. Missier jagħtik identità. Ħanejdlek ħaġa, dawk kollha li għandkom issues ta' stima tiegħek innifsek. Self-esteem. Tidnejlek minn fejn ġejja, ma kellekx relazzjoni, jew ma kellekx relazzjoni tajba, jew ma kellekx relazzjoni healthy kif suppost għandha tkun ma' missierek. Issa, mhux qed ngħidlek issa mur qgħod waħħal kollox missierek, għax qabel missierek u stess ma kellux ma ġiex moti dak li xtaq li seta' tagħlilek. Jiena llum il-ġurnata ma tanix kollox missieri tal-art, imma tallim bil-grazzja t'Alla. Alla wkoll provdili missieri spiritwali li għallimni ċertu affarijiet li f'missieri naturali ma rajthomx għalkemm kienu ħobbni ningrazzja Alla u kien jagħmel ħafna sagrifiċċji għalija, ma kien hemm affarijiet li llum il-ġurnata nitgħallem bħala missier ngħid istra jiena llum ċertu affarijiet li nagħtihom il-wlied missier ma tgħidhomlix pereżempju. Ma kienx jaf. Jiena missieri tal-art kien jgħid kemm kellu missieru aħdar. Ħdej li mħabba li tani missieri jiena ma nafx tfisser kollok missier aħdar. Imma missieru kien aħdar kien ikkaċċih il-barra joqgħod fil-karozza snin twal. Immulej nispera li kellu xi ħin jindem qabel ma miet. Missieri ma tani xejn minn dak missieri li għax kemm għamel sagrifiċċju u kemm ħabbni. Imma illum inħares lura nara fejn missieri kellu weġġat u qatt ma sema' il-Pastor Gordon John Manxa jew xi ħadd bħalu jipritka fuq dawn l-affarijiet biex forsi jfiq. Issa qiegħed mal-akbar missier għax qiegħed fis-semma mal-mulej. Halleluja. Il-missier, Alla tal-missier biex jagħti kliem ta' inkoraġġiment il-uliedu. Meta tfal jgħidulek pa mhux ħajnexxieli, inti tgħidlu le ħajnexxielek. Għax inti tista' kollox permezz ta' Kristu li qawwik, inti kapaċi, inti għandek it-talent, inti mbirk, inti sabiħ Alla ma żball meta ħalqek u daw il-kliem ta' ħajja jibnuk. Amen. Il-missier tiegħek jagħtik eredità, jagħtik awtorità u jibni fik konfidenza. Stima tiegħek innifsek. Jipproteġġik minn kumpanija ħżiena. Hemm ħafna iktar x'nista' ngħidilkom aħwa, imma naħseb ħaniqafgħu. Il-lejla nisimgħuni. Ħafna mill-weġġat ta' ħajjitna. Jiena nista' ngħidilkom, ħafna weġġat li l-mulej fejjaqni llum il-ġurnata wara 30 sena Kristjaneżmu kienu proprja weġġat li x'imkien il-konnezzjoni bejni u bejn missieri tal-art
married zmerċ. Mux għax kien raġel ħażin, ringrazzja Alla l-missier kien vera qalbu tajba. Qatt ma rajt xi għajn ħażina minnu. Imma kien infarrak ukoll għax l-imħabba ta' missier qatt ma ra. Grazzi Mulej Ġesu. Lest il-lejla nixtieq nagħmel I would like to charge every man today. Sew dak li intom missiriet u xi darba tkunu missiriet. Nixtieq ninkoraġġikom li intom tqumu tieħdu fostkom f'dan in-nazzjon, fil-familji tagħkom kunu missiriet. Isimgħu ħanilkom affarijiet bażiċi, imma you will be surprised id-differenza li tagħmel fil-familja tagħkom. U mhux għax inti raġel għax jilbes il-qalsiet biss, imma raġel u vera raġel talla, għax inti kapaċi la Alla poġġik biex inti tkun ir-ras fuq il-familja tiegħek, aqbad il-wliedek u l-martek u jibdew jitolbu flimkien. Hija xi ħaġa ta' barra minn hawn mamma mija ġeżawani. You'll be surprised kemm tagħmel differenza di. Tidnejlek tista' tibgħat il-wliedek għal private classes, għal privat tal-mezzu u għal privat tas-sociology. U tista' solvilhom kollha f'5 minuti meta jaraw il-papa jaqbad idej il-mama u jdawr magħhom u jitolbu flimkien. U immaġina ibnek, bintek iħares lejk. Il-papa tiegħi huwa raġel talla. Jistgħu jgħidu wliedek hekk fuq hekk. Mhux perfett, ma jista' jgħid ibnek u bintek that you're a man of God. They're waiting for you, daddies. They're waiting for you to lead them in the path of righteousness. Tgħid li pastor tiegħi jitfall kibrussa. It's too late. It's never too late. Għax f'kull raġel għatem tfajjel. F'kull mara għatem tifla. Tfal meta jaraw il-papa jillidja jaqra l-bibja mommom u magħhom jitlob fuqhom ibirikom kuljum qabel ma jitlaqu l-barra jgħid l-iskola u lejn ix-xogħol. Mhux dejjem jisimgħuh jgħajjat u jgerger u jiġġieled mommhom u viċi versa. Naf li aħna kollu umani u jkollna xi ngħidu, imma bħalma jarawk tiżbalja ħallihom jarawk tagħmel is-sew ukoll. Għalkemm li targumenta wis ma fiex la jadnupu laqqas huwa żball huwa parti mill-ħajja. Imma hemm mod ukoll kif targumenta. Illum il-ġurnata ħafna minna għandna kriżi ta' identità, biża, ansjetajiet, instabilità, nuqqas ta' stima għalina nfusna, bosta weġġat, feriti l-lubna. Daw ma jistax jifejquh, aħna ma jistax nfejqu l-nfusna minn daw il-weġġat, jisa biss fejqna l-imħabba tal-Missir. U jekk inti għadek orfni, jekk inti mwiled minn ġdid u għadek taġixxi ta' orfni, ibda ġixxi tajbe. Rabbi relazzjoni ta' rispett u nur, imħabba vera, sottomissjoni bħal ma jben jisottomettilha Missieru. Tajbe. ħalli ma tibqax orfni. U meta diet ngħidha l-nisa u l-irġiel kollha. Ħalli l-mulej fejqek. Għaliex jekk ma jkollokx din il-parti tiegħek tal-Missier sana, ħatopera handicappat. You're gonna operate in a handicap way. Let's pray. Nitolbu. Tkellem mal-mulej issa stess fejn inti.
الأول قبل كلش نشتاق نستدينكم داو كل اللي انتم باو بريزنتي وداو كل اللي تراو فوق يوتيوب تلفزيوني. عزيز أخوان دان مش كلمة دا كلمة المولاي يك كنت بنتش مولد من جديد قادك في طريقة التلفين تستا السالفة تستا يقولك نبيتك محفورة تستا يقولك اسمك مكتوب في كتابة الحياة. كل ما انك تعمليها بخال ما دك التفلاية المسير الليلة سيخ لسم تجسو قايلو يسالفاك يغفر لك ذنوباتك يجي في قلبك يكون السيتيك والسلفاتور تحيتك وعليه يمليك بلا محبة على المسيح. الاسبيرتو سانتو يجي باش يريفل على المسيح باش انت تصير في اللهلة بحالة مسيرك. على دوك اللي انتم وليت سبيريتوالي تدن المسير سبيريتوالي فتشو لي كلكم ريلاسيوني خالتي ما مسيركم سبيريتوالي. قولي لي انتي ابن وبنت عش تتعشق تبدي داك اللي واساو انتم مسيريت في الناتورال انكوراجوا لولادكم ابنوا لولادكم ياك زباليات قدامهم كونوا كاباتشي تايدو سوري. الليلة يا للملاء أيام بوستا بدن الناسيون اللي يكونوا كاباتشي يكونوا فيرا مسيريت ووليت في السلطنة ليعرفوا للمسيرة السماء. ياك الليلة هناك شغلات يلي باسترين نشئنا تخيتي للجسو نتولد من جديد نشئنا يدلو يصير السيد والسلفاتور تياي سالفاني يغفر ذنوباتي نشئ نبدا حياة جديدة يقدر البرسونا هي أنتي تستخيش أولي ديك أو شغلات الليلة أولي ديك غاتسي جسو من اكتر توش تستخي من اكتر لازم اللي هتعملوا الليلة ثانك يو هي لازم هتعمل الليلة مش باش تنقط مع ريفر اوف لاف الكم من هجوك باش تجي ريفر اوف لاف مش باش تصير ريليجيوز او ريليجيوزة اما باش انت تبدا ريلاسيون تاع بنت وتاع ابن مع المسيح برمسا كريستو. لو كل اللي انتم وليتوا ايديكم يو سبوست وليتوا ايديكم ايد الطلبة ورايا من قلبك بش راسك ومن قلبك ايد الطلبة ورايا يقول له مسي قديس grazie تاع ابنك جسو عند بظنك مولاي فيألي قلبي فيألي الوجع تاع قلبي في دين الجرناطة تاع اليوم المسير نشتي نصير في الله المسير تاع السما أكتر من قد قبل. أغفر لي ذنوباتي مولاي جسو كون السيد تاعي كون السلفاتور تاعي عند بظنك في حياتي أغسلني من ذنوباتي كلها بالدم بريتسيوس تاعك مولاي وامليني إحساس بالإسبيرتو سانتو بقول لهم قدامنا الدكيارة لي أنت جسو لينا ابننا الحي في كريستو مولدة من جديد مش بمرتو تاعي أو بالصحة تاعي ما بالصحة تاعك مولاي بقول لهم قدامتين الكوراج باش نعيش عليك مولاي. اللوم نديك يارا لينا منيش اكتر عرفني اللوم منيش اكتر سكياف اللوم هنا ابن على الهاي اللوم ين بنت على الهاي جسوا المولاي تياي والسلفاتور تياي ونرنجاتسياك للأيتني في خدانك مولاي وانت كتبت اسمي فوق كتبت الحياة تدين ليلك ناتي كل جيه وغلوريا في سنجز كريستو. ياك انت يد الطلبة من قلبك اللوم انت سالفايت انولدت من جديد ما داكش سكياف ما داكش عرفني اللوم صرت بنت صرت ابن في كريستو جسوم ان بليف داو كل اللي انتم ماتوا دي الطلبة نهجك انا اطمانة كل نهار تربة ونهار تصيف السبتة في العشية الغد في الوضو في العشرة ابدا اقرا البيبيا وياك انت فهمت بدك تتكلم فوق الليلة تبقاش ابن سبيريتوالي في كريستو بس اما وكل فتش لتكون ابن وبنت تاش يمكن تمسير وهم سبيريتوالي فهتكبر بموت سان في السلطنة ممش عرفني في السلطنة الموليد
ابدا جشي توليت خلي توتق البيان تلا فوق حياتك بيا يقدر المساج بيركك الشرياخ عمل له لايك وايانا اتمانا انكادا فلودو فلاش هذا فلودو بيا ناوغورا المسيد كلها هابي فادرز داي البركه المولد تكون فوقكم كل كم منكم في اسم يسوع كريستوس تشاو تشاو هاليلويا امين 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 امين